Mis-sena skolastika li jmiss se jibda proċess li gradwalment se jwassal biex studenti fl-iskejjel primarji, medji u sekondarji jibdew jilbsu tracksuit flok l-uniformi preżenti. B'hekk mis-sena skolastika li jmiss se tinżamm l-uniformi preżenti waqt li l-ġenituri ser ikunu jistgħu jibagħtu lil uliedhom bit-tracksuit tal-uniformi attwali. L-istudenti fil-Kindergarten 1, Year 1, Year 7 u Year 9 se jibdew jilbsu tracksuit il-ġdida mis-sena skolastika 2020-2021. Mis-sena skolastika ta' wara, kull student se jibda jilbes it-tracksuit il-ġdida bħala uniformi. Din il-bidla se tidħol fis-seħħ wara li fl-aħħar xhur intemmet il-konsultazzjoni pubblika li l-Ministeru tal-Edukazzjoni għamel mal-istudenti, l-għalliema u l-ġenituri. F'din il-konsultazzjoni il-maġġoranza f'kull grupp kienet favur tracksuit komda u ta' kwalità, inkluż polo shirt, t-shirt, shorts, beritta u ġakketta għax-xitwa. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li din l-għażla se tkun onorata mill-Gvern. Sibna li kollu ma favur li morru l-iskola bil-tracksuit komda, eleganti u ta' kwalità. L-importanti li tkun tracksuit tajba sabiħa li bihom jistgħu jmorru l-iskola u jħossuhom komdi biex waqt li qed jieħdu l-edukazzjoni tagħhom iħossuhom li qed jieħduh f'ambjent komdu. Fl-istess ħin nixtiequ li mhux imorru libsin bla doċċ. Huwa żied jgħid li bħalissa għaddejja konsultazzjoni dwar l-aħjar disin u materjal sabiex it-tracksuit tkun komda u adattata. Qal li din se tiddaħħal gradwalment sabiex ma jiżdiedx pis finanzjarju fuq il-familji. Id-disin ta' tracksuit se jsir minn studenti tal-MCAST bid-disin maħsub li jkun lest matul is-sajf biex wara permezz ta' sejħa jibda proċess tal-għażla tal-fornitur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.